Iż-żejjed kollu żejjed. Għal darb'oħra din kienet l-għajta prinċipali waqt protesta organizzata minn Moviment Graffiti fit-triq fejn it-tnejn li għadda nqatlet Mirjam Paċ fir-residenza tagħha fejn biswit kien qed isir xogħol ta' kostruzzjoni. Mal-Moviment Graffiti naqdu l-familji li fl-aħħar xhur tilfu djarhom li waqgħu meta biswithom kienet isir xogħol ta' kostruzzjoni. Fuq quddiem net kien hemm Caroline Mikallef li ġarfitilha d-dar fi Gwardamanġa, Janet Walker li tilfed darha b'mod simili f'Talpieta kif ukoll raba u ġirien tagħhom fl-istess blokok li sallum xhur wara għadhom mingħajr saqaf fuq rashom. Fil-25 ta' April tas-sena li għaddiet kienet iġġarfet binja qrib l-isptar St. Luke's, fit-13 ta' Ġunju krollat binja oħra din id-darba fi-triq San Luqa. Fit-8 ta' Ġunju kien seħħ l-inċident tal-Melliħa. Is-sidien ta' dawn il-binjiet għadhom kollha qed jistennew li xi darba ikunu jistgħu jerġgħu jidħlu fid-djarhom. Il-binjiet li ġarfu f'dawn l-inċidenti kienu kollha jmissu ma' siti ta' kostruzzjoni. Din ma kienitx l-ewwel protesta ta' dan it-tip hekk kif numru ieħor ta' protesti saru fit-toroq ta' Gwardamanġa u anke fil-Belt Valletta fl-aħħar xhur. Din il-protesta segwiet silent protest li sar fil-ġurnata ta' wara traċedja li fiha l-om ta' 54 sena tilfet ħajjitha.